Il-qorti tal-appell kriminali ma laqetx talba ta' anzjani li jinsab mixli li wettaq atti sesswali ma' tifla ta' 8 snin sabiex ma jsirx bil-ġurati. Din ma kienx l-ewwel darba li l-qorti ċaħdet numru ta' oġġezzjonijiet minn Grazio Zoppardi 72 sena fejn fost oħrajn ma jaddix ġuri fuq il-każ u dan għax skontu l-prosekuzzjoni kienet iddrammatizzat l-akkużi miġuba kontrija. Zoppardi huwa akkużat ukoll li fost oħrajn uża l-vjolenza fil-konfront ta' tifla u xerret pornografija ta' tfal. Wet jaffaċċ 4 kapi ta' akkuża l-ewwel kap jgħid li fis-6 Ottubru 2015 kif ukoll fix-xhur u snin ta' qabel din id-data f'residenza fix-Xajra huwa b'diversi atti magħmulin minnu parteċipa f'attivitajiet sessuali ma' persuna vulnerabbli u dan bl-użu ta' violenza, sforz, forza u teddid. It-tieni kap jgħid li dakinhar stess kif ukoll fix-xhur u snin ta' qabel fl-istess residenza b'Emil Żieni ikkorrompa lit-tifla ta' taħt l-età u dan billi juża violenza, teddid jew waqt li l-minuri ġiet fdata lilu għal xi żmien biex iwassiebha. Il-ġuri suppost kellu jsir fit-18 Ottubru 2022 li ma smih madankollu kien post fuq talba tal-akkużat stess għal darbtejn. Mara illi sofriet minn violenza domestika mis-sieħeb tagħha li spiċċa tressa l-qorti wara l ġiet aggredita, esprimiet ix-xewqa quddiem il-maġistrat li l-maħbub tagħha jirritorna d-dar fejn qalet illi lesta li tipprova tajnu jindirizza l-problema tax-xorb, il-ħatina ta' sentenza sospiża. Ir-raġel li jismu mhux jixxandar biex ma tinkixifx l-identità tal-mara tressa l-qorti mixli li fil-25 ta' April li għadda f'Taslima beżza li s-sieħba tiegħu weġġaħa ħafif eddida u li saq taħt l-effett tax-xorb. Ħareġ li fis-26 ta' Ġunju li għadda huwa kien ordnat isegwi trattament għal sentejn wara li ammetta l-akkużi kif ukoll li jixtieq jindirizza r-rabja li għandu. Minkejja dan fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali appella fejn talab piena aktar ħarxa minn ordni ta' trattament. L-imħallef Edwina Grima laqet l-appell fejn qalet illi għalkemm ikkonsidrat it-talba illi għamlitilha s-sieħba tiegħu ridet tikkonsidra wkoll li r-raġel għandu kondotta mhux nadifa fejn kien instab ħati ta' possess ta' droga, ser aggravat, violenza, teddid u reati ta' traffiku. Kien għalhekk illi waqt illi konfermat il-ħtija kundannatu sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin, ordnatlu jsegwi trattament għal vizzju tax-xorb immultatu 1800 euro, skwalifikatlu l-liċenzja għal 6 xhur u naqsitlu 5 punti mill-liċenzja ta' soqan.